L-4 filgħaxija Pulizija mir-Roads Policing Unit organizzaw eżerċizzju ta' kontroll ta' vetturi fil-bidu ta' triq il-kosta fil-limiti tas-swieqi. Magħhom ingħaqdu wkoll Pulizija mir-Rapid Intervention Unit. Vetturi li kienu qegħdin jinstaqgħu fid-direzzjoni ta' San Ġiljan ġew osservati minn uffiċjali tal-Pulizija u fejn ġew innutati nuqqasijiet twaqfu fil-ġenb tat-triq. Is-Superintendent Nicolas Vella spjega li l-kontrolli fit-toroq qegħdin isiru kuljum kemm matul il-ġurnata u anke bil-lejl. L-għan huwa li nżidu s-sigurtà fit-toroq, dak huwa l-għan prinċipali tagħna. Meta nkunu qegħdin nfittxu il-vetturi li jkunu għaddejjin waqt kontroll fit-toroq, naraw li l-vettura hija liċenzjata, li għandha assigurazzjoni u l-persuna li qed isuqu jistgħu jsuqu dik il-vettura. Fosthom ukoll naraw is-sigurtà tal-vettura. Kompla jgħid li l-Pulizija jaraw ukoll li s-sewwieqa ma jkunux xurbana u li qed titħares ukoll is-sigurtà tal-passiġġieri fosthom bl-ilbies taċ-ċinturin tas-sigurtà, kemm jekk bil-qiegħda fuq quddiem u anke fuq wara tal-vettura. Każi ta' sewqan eċċessiv jinqabdu bl-użu tal-speed guns illi jkejlu l-veloċità tal-vetturi. F'dan l-eżerċizzju stajna ninnutaw li l-uffiċjali iwiddbu u jikkoreġu fejn raw nuqqasijiet kif ukoll wieġbu għal domandi ta' sewwieqa u passiġġieri li iċċaraw xi dubji jew talbu tarif dwar ċerti regolamenti. Huwa importanti li persuna jżomm il-karta l-identità tiegħu u meta niġu għax-xufiera jekk jista' jkun ikollhom il-liċenzja sewqan tagħhom fejn hekk hija mezz ta' identifikazzjoni tagħha wkoll. Apparti minn hekk il-Pulizija tiċċekkja wkoll l-assigurazzjoni tal-vettura, jiġifieri aħna mis-sistema tagħna nkunu nafu l-vettura jekk hix assigurata biss fuq iċ-ċertifikat tal-assigurazzjoni jkun hemm min jista' jsuqha dik il-vettura. Jiġifieri meta l-persuna ma tkunx qiegħda ssuqha sida, ġeneralment aħna nitolbu ċertifikat sabiex nassiguraw li dik il-persuna qed tisuq il-vettura hija l-persuna assigurata. Mill-vetturi li għaddew minn din il-parti ta' triq il-kosta tard l-4 filgħaxija instabu aktar minn 15 kontravenzjoni ta' traffiku bejn persuni li ma kinux lebsin iċ-ċinturin tas-sigurtà, sewqan aktar mill-limitu tal-veloċità permess, nuqqasijiet fil-kundizzjoni tal-vettura u sewwieq li nqabad mingħajr liċenzja tas-sewqan u mingħajr assigurazzjoni.